L-assentijizmu fis-sena akkademika 2012-2013 naqas bi 8% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dan b'mod globali fl-iskejjel primarji u sekondarji tal-Gvern, tal-Knisja u tal-Privat. Il-medja kienet ta' 15 jum assenti għal kull student, jum inqas mis-sena ta' qabel. F'riċerka li wettaq l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, dawk li ma attendewx l-iskola kienu kategorizzati fi tnejn. Dawk li ma kinux awtorizzati kunu assenti u dawk li ma attendewx l-iskola ma kienu skużati minħabba raġunijiet bħal mart. L-ammont ta' tfal li ma attendewx u kienu skużati żdied bi 8.6%, aktar minn 61% ta' tfal li ma attendewx kienu jaqgħu taħt din il-kategorija. B'kuntrast dawk li ma attendewx għall-ebda raġuni naqsu b'aktar minn kwart, kważi 26%. Kien hemm aktar studenti subien li ma attendewx milli dawk bniet iżda ħafna mis-subien li ma attendewx kienu ġustifikati. Fl-iskejjel tal-Gvern l-iktar studenti li fallew skola kienu waslu fl-aħħar snin tas-sekondarja. Fl-iskejjel privati u tal-Knisja l-aktar studenti li fallew skola kienu fil-primarja. Globalment studenti ta' bejn 11 u 15 sena naqsu l-assentijizmu bi 19%. L-inqas studenti li fallew skola kellhom 8 snin u l-iktar li fallew kienu dawk ta' 16 sena. Fl-iskejjel tal-Knisja studenti li fallew bla raġuni żdiedu bi 11%, iżda fl-iskejjel tal-Gvern naqsu bi 28%. Fl-iskejjel indipendenti naqsu bi 17%. L-ikbar ammont ta' studenti li fallew skola kienu mir-reġjun ta' nofsinhar ta' Malta u dawk li l-inqas li fallew kienu l-Awċin.